Id-dramm Ir-Rewwixta tal-Qassisin kien ġie deskritt bħala wieħed mid-drammi storiċi l-aktar importanti wara l-indipendenza. It-tim tagħna ltaqa' mal-awtur ta' dan id-dramm sabiex jara fis-siwi tiegħu u l-kuntest li tella fih. Ir-Rewwixta ta' Qassisin huwa dramm dwar l-irvelli li kienu saru minn Qassisin u ċittadini oħra Maltin fi żmien il-Gran Mastru Jimenez fl-1775. Oriġinarjament l-idea ġietni meta qrajt artiklu qasir fil-Heritage dwar dawn l-irvelli u kont għajt skantat kemm kien hemm similaritajiet għaż-żmien ta' tmeninijiet f'Malta li kien żmien daqsxejn turbulenti, kemm kien hemm similaritajiet ma' dak iż-żmien. Allura l-idea tiegħi kienet li nagħmel dramm storiku imma fl-istess ħin mhuwiex storiku għax qiegħed jitkellem fuq il-preżent ta' dak iż-żmien. Il-play għandu forma ta' play within a play, għandek ir-rettur qed jiddiriġi s-seminaristi li kienu waslu biex jiggradwaw u għamlu dramm flok li jagħmlu xi ħaġa tas-soltu u ir-rettur rid inqeda bihom biex joqgħod jinogħġob ma' l-awtoritajiet. Issa id-dramm sar 20 sena wara, jiġifieri fi żmien Derowan. U l-idea li ħadd żewġ żminijiet huwa li s-similaritajiet mal-preżent stajt noħroġhom iktar miż-żewġ perjodi. Li hemm tajjeb fiha li kull ħaġa storika li hemm hija awtentika, m'hemm xejn li vvintajt jiena, jiġifieri l-fatti huma storiċi. Ħajlek x'imperatur Franċiż! Għadattejn fejn tilfisok bejn sultan tagħna. Li ma tħammitx iż-żarbu bit-tajn! Ara fejn timxi li ma mhux isir xi ħofra u tħammex wejġek. U jtir it-traba lajnejk! Balżgur ma tara issewwa biex ħuda quddiemek, nistenna xi wieħed bħalek iżomni kuntenta b'pardi rajxierba u biftit flus. Flus? Araħti kif spiċċat! Kienet ċebba mill-isbaħ bekk il-ġmil, ara ma kif spiċċat issa, bekk ġisima. Issa xbajna f'tal-faqar, niklu xej, roħarru. U inti tbaxxa bil-linaf tal-kwistalli u bil-pittuwi li swaqt il-ġiswiti. Aħna nozzu fil-ħama. U inti tixxalla bil-flejes tal-kaxa ta' Malta. Issa ddejjaqna li bagħtu n-nisa tagħna jqalbu fiż-żibel wara bibien il-kavallieri. Inbaxxew fil-ġidda d-dinja. U aħna nitkarbu għal-biċċa ħobs. Jien nixtieq inkun ta' raġel wieħed, u mhux ta' kull kavallier li għad jiġġera ma' saqar. Dramm storiku tista' tirrakkonta l-fatti biss u tieqaf hemmhekk u tħallih fil-passat. Jien għalija dak mhux dramm, jekk irrid naqra fuq jien naf l-irvelli ta' 1919. Naqbad ktieb u naqrom, m'għandi bżonn narhom fid-dramm. Dramm l-udjenza tistenna xi ħaġa iżjed. Iġifieri dik hija sfida, għalija sfida kbira. Sfortunatament ħafna mid-drammi storiċi li tara hekk ikunu. Jaqbdulek dana, jagħmlu r-riċerka tagħhom u jħallu hemmhekk. Jien għalija jien studjajt l-istorja mhux il-Malti, jiġifieri jekk ma ssibx relevanza għall-preżent mhijiex wertit li taħdem ħaġa. Allura dik hija naħseb l-ikbar sfida li tagħmlu relevanti għaż-żminijiet li qed jiġru anke llum. Jiġifieri hemm similaritajiet kbar fih. Jiena nemmen. Ir-reġidiet tagħna huma magħna nfusna. Kull wieħed miegħu innifsu. Il-qala dejjem insibu niżeblaħna. In-nies magħna żibel. Jagħmel bina li jrid.
Għax fostna m'hemmx għaqda. Għax ma ngħinux il-xulxin. Għax ġlidiet taħutna ma nagħmluhomx ġlidiet tagħna. Kulħadd jagħmel kif jaqbillu. U dejjem issib min jisfrutta s-sitwazzjoni. Anka fil-preżent xorta nħoss li għadu relevanti, għax da jitratta il-gvernijiet, l-oppożizzjoni, il-Knisja, il-Maltin, kif jirnexxilhom, kif moħħhom fil-poter, kif jabbużaw il-poter, il-laqizmu tan-nies biex jakkwistaw xi ħaġa, daw kollha affarijiet li għadhom jeżistu sal-lum. Isemmi wkoll, sinjuri, li għadna sal-ġurnata qazza tal-lum inkawdu it-tmexxija tal-maħbub Manuel de Rohan. Kif bajna nisimgħu fuq de Rohan? Attent, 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 naħwa! Mużika! Ġajna xi Attent, għax jgħidu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.